minn background. Vera li tħammor nixxu daqsxejn imsi ma nimor bil-karozza għandha Jiena ġej minn background tal-exercise kif tafu. Kollha jgħalija. Imma waħda mill-affarijiet li ngħid lin-nisien, isma' ħej, jekk m'intix ħadd ikkontrolla l-ammonti li tiekol, oġobni ħafna kif tkellem Mark, ma qalilix binti inti ħelu le, għax jekk bniedma ngħidilha ħelu le, hemm ċans li malli tmissim bad darba bil-moħbi ta' anka f'patterns perikolużi ta' binge eating. Mhux ħanidħol fuq eating disorder. Tix titkellem fuq jiena. Ħaspiċċa da biss, ħalli nispjega. Jekk bl-abbundanza ta' ikel jiena pereżempju kilt 4000 kalorija. Il-lunch li kemm irrid nagħmel training biex naħlaq 4000 kalorija. Kieku jiena tliet minflok 2000 dakinhar b'ġurnata, frankajt 2000 kalorija, ara kemm inqas għandi bżonn nagħmel effort biex dak naħarqu u għandi żewġ għaslit, jew naħarqu jew inżommu. U ġast biex inkompli mal-punt tiegħek jista' jkun li forsi mhux il-kobor ta' mil waħda, kemm il-darba tiekol. Sewa pereżempju. Tiekol kemm il-darba tiekol. Ħansemmi lil ħija ma nafx jekk qed jarani, imma ħija jiekol ħafna spiss. Jikol daqsi, meta niklu fl-imkien, ġviri bl-istess plaċaġi. Imma wara satej ħajjikol plaċaġ oħra. Ma skont kif ħajjodu l-plazz u xħajjikol.